It-tnejn li għadda fil-ftuħ tad-diskussjoni dwar il-mozzjoni fuq il-qasam tal-ġustizzja u l-intern, id-deputat Laburista Michael Falzon ressa emenda l-mozzjoni biex din tkun titlob ar-riżenja tal-Ministru Karl Mifsud Bonnici. Iżda l-Viċi Prim Ministru Tonio Borġ oppona l din l-emenda u talab għall-intervent mill-Speaker. Point of order, l-onorevoli Ministru Tonio Borġ. Nitlob ruling dwar l-emenda kienx in order. Għaliex tbiddel sustanza tal-mozzjoni. Skużi, tbiddel sustanza tal-mozzjoni. Tonio Borġ għalli l-emenda ma tistax issir. Iżda fis-seduta tal-ħamis, id-deputat nazzjonalista Francis Zammid Dimek għalli kull deputat mhux biss jista' jressaq kull liġi, iżda anke jressaq emendi. Francis Zammid Dimek għalli dan huwa rwol tad-deputati u li dan iddefendih mhux biss fil-Parlament, iżda anke f'diversi programmi tat-televiżjoni u tar-radju. Niftakar darba programm minnhom fejn min kienet imexxi l-programm għalli kif id-dettajti kull deputat kont qed ngħid li jista' jressaq kull liġi. Aħseb wara kemm jista' deputati e kem klausola li rida differenti jajtina irrid niproponi dik l-emenda. Fl-istess ħin waqt li Tonio Borġ talab għall-intervent tal-Speaker permezz ta' ruling, Francis Zammid Dimek qal jekk ikun hemm maġġoranza fil-Parlament li jaqblu ma' emenda, irrid jittieħed vot dwarha.